Il-President tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Irace Garcia Perez, tkellmet kif ir-rule of law taħdem meta jittieħdu il-proċeduri legali li hemm bżonn u kif hekk qed jiġri f'Malta. I qalet dan wara illi Manfred Weber, il-President tal-Partit Popolari Ewropew u ħabib kbir ta' David Casa u Simon Busuttil għam jitkellem kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Hawnhekk kienet ċara ħafna l-MP Spanjola li qalet kif il-grupp kollu tal-SND irid illi tkun magħrufa il-verità kollha u li ssir ġustizzja. Il-grupp tal-SND dejjem kien għadu u jibqa' fuq in-naħa tar-rule of law. Dejjem hekk kien mingħajr ma nażlu meta jaqblilna. Qalet il-President tal-SND illi tkellmet dwar is-sitwazzjoni f'Malta. Ir-rule of law qiegħda taħdem meta s-suspettati jkunu arrestati u proċeduri legali imnedija u dak illi ġara f'Malta fl-aħħar ġimgħa. Suspettat kien arrestat u hemm proċeduri legali għaddejjin, qalet Garcia Perez. Hawnhekk saħqet li l-Parlament irid jirrispetta l-proċeduri legali u mhux jinterferixxi. Hawnhekk il-President tal-SND saħqet li riedet tikkjarifika li l-grupp tagħha dejjem kien fuq in-naħa tal-verità u tal-ġustizzja. Oħrajn iridu jkunu konxi tal-fatt li ma tistax tażel meta jaqbillek li tkun fuq in-naħa tar-rule of law. Temmet tajt bi kliem qiebes fil-konfront ta' Weber illi żiedet tgħidlu li ma jistax jibqa' jażel il-verità u l-ġustizzja meta jaqbillu u kollha iridu jkunu responsabbli għal dan. Intant il-Parlament Ewropew qabel li jagħmel diskussjoni dwar is-sitwazzjoni f'Malta f'Diċembru illi ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.